Salm numru 26. Talba tal-innoċenti. Għamel ħaq miegħi int, mulej, bl-aħtija l-imġiba tiegħi, sħiħa fil-mulej it-tama tiegħi. Ġarrabni, mulej, u arbilni, iflili moħħi u qalbi. Jubitek quddiem għajnejja, imxejt skont is-sewwa tiegħek. Ma qgħadx man-nies giddieba, ma ssaħibx man-nies qarrieqa. Nobgħod il-ġema tal-ħżiena, ma nagħmilix mal-midinbin. Naħsel fis-safa jdejja u ndur madwar l-artal tiegħek, mulej, biex nagħnilek ir-rat ta' ħajr u nxandar eġubijietek kollha. Mulej, inħobb id-dar tal-ammara tiegħek, il-post fejn jammar sebħek. Todnix man-nies midimba, anqas ma' min ixerret it-tmija, dawk li għandhom f'idejhom il-ħażen u f'leminthom rigali qarrieqa. Iżda jien nimxi bl-aħtija, eħlisni int u ħenna għalija. Jien briġli wieqaf fil-wita, fil-ġemat, mulej, lilek imbierek.